Mem lebda zvilup propost tal-bini tal realto f Bormla un notifikazzjoni li t-wahlet kienet wahda falsa. Dan saħu l-prezident tal partit laburista Daniel Mikallef li f kommenti ma News xejjen l legazzjoni jiet folots. Punt kollu huwa li mem lebda u din kienet notifika falsa. U għalek aħna medjetament fil-fat xerridna de l-aħbar li kienet aħbar falsa, il-rapportajna u il mepa għax dan huwa falsifikar ta' dokument uffiċjali li ħolo nistaw ċertu kjassu ukoll. Mikan lefżiet li l-partijt laburista għet jitratta dan il każ bis serje ta' u bekk il-rapporta l-autoritajiet konċernati. Jena flok nuqot niprofa nifem u nifoka l iskop wara dan din iċċajta juk nissan sejħu l hekk, l Ammenna rapporti l awtoritajiet l awtoritajiet jihdu l-affarit u uħna konċentraw l-enerġijiet tagħna sabiex s-saflimkin minna ufti ġranniet uħrafti t t t t t t t t Fist l-autorita maltija l ambjent li pjanari konfermat li notifika kienet wahda falsa u saqet li l-kas issa jinsab fidejn il pulizija għall investigazzjonijiet meħtija. Il-mepa fakret u kol kif l-2010 il-binita real toġi skedat bħala monument nazjonali tattini grat.